ottimista li laqa l-sfidi tar-realtà bniedem li kien ifittex is-soluzzjonijiet e kif it-toroq ta' ħaddieħor isiru saqin u li kien jagħti l-appoġġ għall-iżgħar inizjattiva oriġinali. Kien b'dan il-mod li Fader Mark Montebello iddeskriva lil Fader Peter Saracino Nglott fil-quddiesa tal-funeral tiegħu. Faħru għal dan l-element ta' ottimizmu tajjeb li bih għamel anke unur lil pajjiżna. Fil-waqt li l-omelija ta' Fader Mark kienet fost l-iktar moment importanti fl-aħħar tislima lil Fader Peter kienu diversi l-attivitajiet li saru mal-jum sabiex ifakruh. Kollox imbeda bil-korteo funebri li telaq mill-kamra mortuarja tal-Isptar Mater Dei fid-disgħu nofs. Il-korteo għadda meħdejn l-iskola medika fl-Isptar Mater Dei fejn kien hemm bosta studenti jistennewh. Wara l-korteo daħal fir-Ring Road tal-Università fejn it-tislima komplit ħdejn ir-razzett fuq il-kampus li hemm żmien jgħix fih Fader Peter kif ukoll barra il-kappella tal-Università. Hawnhekk il-korteo ntlaqa minn numru ta' akkademiċi fosthom ir-rettur Juanito Camilleri. Minn barra t-talb it-tabut dbierek mill-kappellan tal-Università Fader Michael Buġeja. Wara l-korteo baqa sejjer lejn il-Belt Valletta fejn it-tabut poġġa għall-espożizzjoni fil-Knisja ta' Ġesu. Kienu bosta dawk li sellmu l-memorja ta' Fader Peter f'din il-Knisja fosthom il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Fis-siegħu nafsu mbagħad il-ġisem ta' Fader Peter kien trasferit lejn il-Knisja ta' San Pawl fil-Belt fejn sar il-funeral. Qabel id-difna iżda Fader Peter ingħata tislima oħra minn dawk l-aktar qrib tiegħu fil-Knisja tal-Irwieħ f'Ħaltarxien. Tislima li kienet deskritta aktar minn kollox bħala ċelebrazzjoni ta' ħajtu. Wara din iċ-ċeremonja huwa ndifen fiċ-ċimiterju li hemm imiss mal-istess knisja f'Ħaltarxien.